Il-pjazza f'Bratislava, l-kapitali ta' Slovakkja, iddedikata lir-rewwixta tal-poplu kontra l-ħakma nazzista, qed tinbidel f'ċentru ta' tifkira għal Jan Kuciak, il-ġurnalist Slovakk li nqatel aktar kmieni din il-ġimgħa. Dan hekk kif in-nies qed imorru jpoġġu fjuri u xemat mal-monument ewlieni fil-pjazza. B'reazzjoni għal dan il-qtil l-erba' ħabbar irriżenja il-Ministru tal-Kultura Slovakk Marek Madaric li hu mill-Partit Soċjalista tal-Prim Ministru Robert Fico. U qal li ħadan il-pass għaliex ma kienx aċċettabbli li jinqatel ġurnalist waqt li kien membru tal-gvern. Dan hekk kif kien impressjoni kbira riżenja tal-kap tal-Pulizija u l-Ministru tal-Intern minħabba l-qtil. Kollox qed jindika li Kuciak kien f'xifer li jikxef storja dwar ir-rabta li hemm bejn politiċi ewlenin fil-pajjiż u l-mafja Taljana. Infatti l-erba' ħafna ġurnali fi Slovakkja ppubblikaw artiklu li fuqu kienet jaħdem. Artiklu mhux mitmum imma li fih jimplika konsulent ewlieni tal-Prim Ministru brabtiet mal-mafja Taljana. Sa dan it-tant il-Prim Ministru offra wkoll kumpens ta' €1,000,000 għal min jagħti informazzjoni li twassal għall-arrest tar-responsabbli. Kuciak u l-arusa tiegħu instabu maqtula fid-dar tagħhom fil-bidu tal-ġimgħa fir-residenza tagħhom fil-periferiji ta' Bratislava. €1,000,000 li l-Prim Ministru poġġa fuq mejda fl-uffiċċju tiegħu meta tal-aħbar. Issa, b'reazzjoni għal qtil, fil-kapitali Bratislava u diversi bliet oħra qed jiġu organizzati marċi ta' protesta għal qtil u biex jinqabdu ir-responsabbli. Sa dan it-tant f'reazzjoni permezz ta' stqarrija l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, qal li hu disgustanti l-fatt li f'Malta ħadd ma refa' responsabbiltà għal qtil tal-ġurnalista investigattiva Daphne Caruana Galizia. David Casa qal il-fatt li Kuciak kien qed jinvestiga l-evażjoni tat-taxxa, korruzzjoni u r-rabta bejn politiċi u negozjanti ifisser li s-sitwazzjoni fi Slovakkja trid tiġi segwita mill-qrib. Madankollu riżenja ta' Ministru Slovakk tfisser li qed tiġi rikonoxxuta l-gravità tas-sitwazzjoni, kif ukoll il-fatt li responsabbilta politika għandha tintrefa'. L-assassinju ta' ġurnalist jew ġurnalista taħt dawn iċ-ċirkustanzi u falliment tal-gvern rispettiv.